Wara li Malta kella irkupru b'saħħtu fis-settur tat-turiżmu wara d-daqqa tal-pandemija, irkupru li kien aqwa minn dak mistenni, il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li t-turiżmu se jibqa' b'saħħtu anke matul din ix-xitwa l-ewwel waħda wara l-pandemija. Issa inħarsu l-qudiem għax-xhur illi ġejjin hekk kif qegħdin naraw li fix-xhur tax-xitwa ikollna xitwa pożittiva ħafna wkoll li ser tkompli tajn sabiex pajjiżna jkompli jirkupra f'dan l-ikbar pilastru ekonomiku ta' pajjiżna illi m'għandix dubju li se jkompli jgħin biex joffri iżjed opportunitajiet tampjieku ta' investiment f'Malta Għawdex. Il-Ministru Clayton Bartolo tkellem ma' News fil-jum dinji tat-turiżmu waqt konferenza dwar it-turiżmu li ġiet organizzata mill-Kamra tal-Kummerċ u spjega li minn Mejju l-hawn il-persentaġġ tal-postijiet li mtlow fuq l-ajruplani sa' nsitra qabeż il-livelli ta' qabel il-pandemija. Il-flights li kellna ġejjin lej pajjiżna kienu mimlijin, dan ifisser li kellna seat load factor ogħla ħafna ogħla anke minn qabel il-pandemija. U dan kollu hemm biex dak kollha li jridu jiġu Malta sabu flight biex jiġu hawn Malta. U aktar minn hekk trasformaw l-idea tagħhom f'booking biex b'hekk kellna sajf tajjeb ħafna blukandi illi rrappurtaw ukoll riżultati eċċellenti. In-numru ta' postijiet fuq l-ajruplani l-hekk imsejjaħ seat load factor laħaq 78% meta mqabbel mas-sena ta' qabel il-pandemija. Mix xart ta' Mejju l-qudiem dan kien riżultat aħjar minn dak ta' qabel il-pandemija. Intant fil-konferenza organizzata mill-Kamra tal-Kummerċ ġie mfakkar li matul ix-xhur tax-xitwa li ġejja, il-kumpanija tal-ajru Ryanair se jkollha l-iżjed rotot li qatt kellha anke meta mqabbel ma' qabel il-pandemija. Fil-fatt din il-kumpanija żiedet 5 rotot minn u lejn pajjiżna għax-xitwa. Issemma wkoll investiment dirett barrani imħabbar it-tnej li se jsarraf fit-twaqqif tal-kumpanija tal-ajru Wizz Air Malta. B'dan l-investiment sas-sajf li ġej se jkun hawn mill-inqas 75 ajruplan ta' din il-kumpanija. F'din il-konferenza ħasem ukoll fost l-oħrajn il-kap żgottiv tal-Awtorità tat-Turiżmu, Karlo Mikallef, li qal li din is-sena b'kollox mistennija jiġu madwar 2 miljun turist f'pajjiżna.